Insellem lil kulħadd, jiena Ġulien Grixxi magħkom, flimkien illum ħanitkellem fuq il-partita drammatika ta' bejn il-Liverpool kontra l-Fulham fejn kienet spiċċat bir-riżultat favur il-Liverpool bl-iskor ta' 4-3. Kienet logħba drammatika li bdiet mill-bidu sal-aħħar fejn kienet iktar close milli kemm ħasbu n-nies, goals minn Trent Alexander-Arnold, dopjetta McAllister u Endo għal-Liverpool u kienet logħba fejn ma stejnejniex li ħanaraw 4 goals spettakolari fejn sfortunatament l-ewwel goal il-free kick ta' Trent kien der li kien iskurjaħu però qabad mada il-goalkeeper Bernd Leno u ġie markat bħala autogol. Din ir-rebħa għal-Liverpool immorru 2 punti taħt l-Arsenal li qegħdin l-ewwel bi-33 punt. Kien hemm affarijiet pożittivi u negattivi f'din-logħba fejn waħda mill-affarijiet pożittivi li rajna fil-logħba tal-bieraħ hija li minkejja l-Liverpool marru minn taħt bl-iskor ta' 3-2 xi 10 minuti qabel ma spiċċa il-ħin, il-Liverpool baqgħu jiġġieldu biex ġabu 3 punti permezz ta' goals minn Motaro Endo u Trent Alexander-Arnold lejn l-aħħar. Minkejja illi Darwin Núñez falla 2 chances illi seta' jagħmilhom rajna il-kontribut tiegħu l-aħħar 2 goals tal-Liverpool. Nixtieq nitkellem ukoll fuq il-goal bellezza li għamel Alexis McAllister il-bieraħ. Kien l-ewwel goal tiegħu minn mindu ngħaqad mal-Liverpool mal-Brighton għas somma ta' 35 miljun sterlina. Ħaġa li nixtieq nitkellem fuqha kienet illi Kelleher għal volja ma tistenniex second goaler jagħmellek il-mirakli in absenzja ta' Alisson li bħalissa kif diġà nafu qiegħed imweġġa għal ġimagħtejn fuq hamstring injury. Stennej daqsxejn aħjar minn għandu fejn l-ewwel goal mhux 100% tort tiegħu imma nemmen li seta' jagħmel aħjar għal volja d-diviża ma kienx fl-aqwa tagħha f'dik l-azzjoni, nemmen illi seta' jagħmel aħjar għax il-ballun għadha minn bejn saqajh. 3 minuti wara kif għadni kemm tkellimt fuq il-goal ta' Alexis McAllister reġa' ġab il-Liverpool fil-vantaġġ, però ftit wara il-Fulham ġabu bid-draw permezz ta' Kenny Tate corner illi seta' kien iddiljet ħafna aħjar u Kelleher illi sfortunatament għamel paprata li seta' kien evitat u rrid ura li l-biera ma kellux logħba mill-aħjar u mhux jismu mbagħad il-Fulham lejn l-aħħar tal-logħba ġabu l-gowl biex għamlet il-partita 3-2 favur il-Fulham. Dak il-punt Jurgen Klopp mar biex daħħal il-Wataru Endo Joe Gomez biex forsi insibu xi gowl fl-aħħar imma minkejja li s-setback li il-Liverpool marru minn taħt ma tawx qalbhom skurjaw gowl ieħor bellezza li niżlu tajjeb Núñez il-Mohamed Salah illi passjaħ l-Endo li sab ix-xibka ta' fuq it-top corner. Mbagħad minuta wara kibret il-konfidenza li l-Liverpool jistgħu jsibu gowl ieħor u għamlu hekk permezz tal-gowl tal-Iskawżer u right back ta' tim Trent Alexander-Arnold li fl-aħħar ġab 3 punti għal-Liverpool. Ħaġa oħra nixtieq nitkellem fuqha li Luis Diaz minkejja illi hu plejer eċċezzjonali u hekk illi maħbub ħafna mis-supporters tal-Liverpool fl-opinjoni tiegħi din mhix opinjoni biex inkun negattiv jew hekk jew nikkritikax mhix ħaġa li ħobb nagħmel, però jiena l-affarijiet narhom kif huma imma dan l-aħħar nifhem illi kien għaddej minn żmien diffiċli għax ix-xahar li għadda ħatfulu l-missieru l-ommu kien żmien ferm diffiċli għalih u għall-familja kollha u l-bib ta' dan il-plejer, però
Jiena nemmen li fil-Premier League dis-sena minkejja li kien bdieħ tajjeb żewġ gols l-ewwel żewġ partiti kontra il-Chelsea u kontra l-Bournemouth rispettivament, qisu rajtu li naqqas daqsxejn ir-ritmu, qisu qed jiġi involut inqas, qed jikkrea ħafna inqas. Tifhmunix ħażin Luis Diaz plejer importanti għas-sistema ta' Klopp u għat-tim tagħna, però plejer li nixtieq nara iktar fuq. Ovvjament, ftit ġimgħat ilu meta konna minn taħt kontra l-Luton u kien li ġabilna draw, għala volja kienet logħba li kellna nirbħu. Mhux kull logħba trid tirbaħ sfortunatament, ħajkun hemm logħba għal dawn fejn inti tmur minn taħt u trid tipprova ssib mod fejn inti trid iġġib riżultat jew issalva mqar punt jew anke tmur iġġib id-draw mbagħad terġa' ġib gowl ieħor, iġġib ir-rebħa, però nixtieq nara aħjar fuq Luis Diaz. Plejer ieħor nixtieq nfaħħar huwa lil Kostas Tsimikas illi kont semmejta fl-episodju li għaddiet illi das-staġun ma bediex l-aħjar li stabdih, però minn mindu kien qala ħafna kritika mis-supporters għall-logħba kontra Tulu away meta l-Liverpool tilfu 3-2. Tsimikas kien plejer illi fl-opinjoni tiegħi għal in-nies illi kienu qed jgħidu kontrih illi għala voljena nifhimha pa' speċi jkun hemm is-supporters jikkritikaw plejers jew ifaħħru jew hekk għax fl-aħħar mill-aħħar aħna supporters tal-Liverpool u kollha rridu l-aħjar għall-klabb tagħna. Però Tsimikas huwa plejer illi minn mindu kellu dik il-logħba mhix pożittiva kontra Tulu fl-Europa League, jiena rajt illi kellu 3 logħbiet tajbin ħafna fil-Premier League, żewġ assists mal-Brentford. Logħba tajba kontra l-Manchester City kif ukoll assist il-bieraħ kontra l-Fulham. Bħala man of the match għall-partita għalija nemmen illi kien Trent Alexander-Arnold fejn kien ura kemmu leader fit-tim tal-Liverpool. Skurja żewġ goals illi għen il-klabb biex ġibu 3 punti. U nixtieq ukoll nfaħar il-Wataru Endo li jiena kien plejer illi ma kienx favorit, però l-bieraħ he stepped up, skurja goal importanti ta' draw. U dan il-komment illi tal-Man of the Match min kienet ningrazzja lil Kopajt Chris illi rrid ikun jaf min kien il-Man of the Match fl-opinjoni tiegħi, kien hemm ħafna contenders għalija, inkluż Trent, Kostas Tsimikas, Wataru Endo, però ħanatija lil Trent Alexander-Arnold għax kien instrumentali ħafna kif ukoll ma' Wataru Endo illi irbaħna l-partita u kif ukoll McAllister. Min naħa tiegħi m'hemmx kummenti oħra nixtieq inżid fuq il-partita. Issa ħanaddu reklami u ftit wara ngħaddu għal review minn Joseph Magri għall-partita Milan kontra għal-logħba tal-Milan kontra Frosinone. Ningrazzjakom. Ngħidu għal-aħħar waħda minn Game Breaker. Jekk tixtru rigal tal-minit minn għandhom u tħalluh fl-istabbiliment tagħhom ġewwa Birkirkara, ejjew nhar 23 u 24 ta' Diċembru li ġej fl-istess ħanut. U ser ikun ħadd iżjed minn Santa Claus li ser ikun qed jagħti rigal tal-miliet lin-nies tagħhom. Mela d-darba għamlu tmani tixtru rigal minn Game Breaker u mbagħad ħallu f'idej l-istaff qabbli tagħhom biex jagħtukom esperjenza unika għal matul dan iż-żmien tal-minit li ġej. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Il-lejla tajba kulħadd bdejna
xahar ieħor bdejna ta' Deċembru, dan il-weekend kien ma' speċjali għax ovvjament rebħu l-Milan u ċelebrajna u jiena ċelebrajt il-birthday ta' l-iktar ta' waħda mill-iktar ġiex persuni eżjies għalija l-birthday tal-mama auguri ma. Milan Frosinone, tlieta bwieħed rebħa, 3 punti prezzjużi ferm li kien hemm bżonnhom li issa poġġitna li bqajna fit-tlab post 4 punti taħt Juventus u 6 punti taħt l-Inter, però nemmen illi fl-Italja il-performance jeda timprovja anka kien hemm xi players bħal Teo Hernandez illi lab pożizzjoni differenti milli jilab is-soltu u naħseb kien wieħed mill-aqwa li lab nhar is-sibt li għadda, però apparti minn hekk kienet logħba illi daret ħafna mal-attakkant tas-Serbja Luka Jovic. Li l-ewwel wieħed għalaq li ħalqi. L-ewwel wieħed Jovic għalaq li ħalqi. Goal sa fl-aħħar sa fix-xibka u tajjeb illi ngħidu illi mill-akkwist il-ġodda Rangers skurja kontra l-Lecce, Pulisic skurja nhar is-sibt li għadda, skurja kontra l-Lazio, skurja kontra l-Genoa u skurja kontra Torino u kontra l-Bologna wkoll. Il-bieraħ jiskurja Jovic, Chukwueze sa fix-xibka mal-Villarreal u ġifieri bażikament ħafna mill-akkwist il-ġodda sabu x-xibka jew jonqos wieħed l-Amerikan Yunus Musa illi mill-prestazzjonijiet illi qed jagħti nemmen illi dak il-mument li jsib il-ballun fix-xibka nemmen illi qiegħed fil-viċin. Kien hemm ħafna dubju ħanibda bdi fuq il-prestazzjoni ta' Teo Hernandez jiena kif rajt illi ħajlabu ċentrali flok mal-lemin nistqar illi l-idea mhux bitnix, però ħaġa dejjem kelli su dik is-sospot li Teo Hernandez kemm ilu mal-Milan, però Pioli qal illi kien hu stess illi suġġerixxa biex jilgħab f'dik il-pożizzjoni. U dik hija eżempju għal kulħadd. Għal xiex? Għaliex meta inti għandek it-tim li qiegħed fi kriż ta' injuries, mhux billi toqgħod tikkritika u tgħid għax hekk u għax hekk u għax hekk. Bħal kull ħaġa fil-ħajja trid issib is-soluzzjoni. U hekk għamel Teo Hernandez u hemmhekk tara l-imħabba u l-qalb li għandu lejn it-tim tal-Milan u nemmen illi għamel logħba brillanti. Ħanibda nsemmi l-unika ħaġa negattiva fil-partita. Il-prestazzjoni ta' Chukwueze ma kellax taqsam xejn ma l-prestazzjoni li kellu kontra Villarreal fejn sa fix xibka l-ewwel ma' Milan. Nemmen li kull ma ta' xut wieħed illi mar ftit metri l-barra, però naħseb għalkemm isu prova meta jitlef il-kontroll tal-barrun prova jirbaħ mill-ewwel, però ma naħsibx illi tal-prestazzjoni li ta' nall-erba li għadda. Nall-erba li għadda part li sa fix xibka ħoloq ukoll diversi chances. Naħseb l-unika player li sfortunatament kellu performance negattiva. Fl-aħħar rajna logħba mingħajr malab il-midfielder mill-Bosnia Herzegovina Radek Krunic u dak iġiel li jkompli nemmen illi naħseb f'Jannar Radek Krunic jaqbad l-ajruplan għat-Turkija Fenerbahce fejn sieħbu Edin Dzeko jekk m'iniex sejjer żball. Illi wkoll ntqalu li hemm ħbiberija tajba bejn Krunic u Dzeko li qed iġġelli Krunic imur fit-Turkija u wkoll qed jilgħab fl-aħħar il-Franċiż Yasin Adli li wkoll għalkemm daħal minn se jiżbalx il-50 minuta, 60 minut nemmen illi ta' nofsija ta' prestazzjonijiet mill-aqwa. Ġifieri Iva Dzeko mal-Fenerbahce għax waslet l-informazzjoni issa, ġifieri nemmen illi l-affarijiet mexxin ishom qabdu it-triq it-tajba. Mela, sibna il-gowl ta' Jovic, gowl illi kien first timer, bażikament wara daqqa ta' ras minn is-sejjer tad-difensur tal-Frosinone li jumbat huwa xi ħed fix-xibka u wkoll kellu iktar chances illi skurja u wkoll għamel l-assist tat-tielet gowl illi minn Teo Hernandez għal Jovic cross tajjeb biras lejn Tomori li fit-tielet gowl Tomori sab ix-xibka mal-ewwel, ġifieri bażikament għamel xogħol kull ma kellu jagħmel sta' vojta kemm tefa' fix-xibka.
Nispiċċa l-ewwel taqsima u lab xejn minn fuq għalkemm nemmen illi ma nkunu tnejn xejn, però sfortunatament mhux dejjem ix-xorta titħaq. L-iktar play l-impressjoni li l-abtajib kienu mal-Milan pojna l-sibt naħseb kienet laqwa l-bati jew l-Amerikan Christian Pulisic. Kif field l-Amerikani kien on fire. Apparti it-tieni gowl li ħan iġġelli issa anka ukoll l-azzjonijiet kemm ġera u qassam uġġa tal-ballun. Tibda t-taqsima t-tieni gowl assist tajjeb ta' Mike Manjan mill-ewwel lej Pulisic li kontrolla tajjeb dar mad-difensur u xħas fix-xibka li naħseb kien gowl spektakolaru hemmhekk juri kemm skużawni Pulisic sa postu fit-tim u Mike Manjan għamel dik l-azzjoni u wkoll biet il-periklu li Frosinone jmorru fil-vantaġġ wara sejf tajjeb ta' Mike Manjon. Dak l-unika żball jagħmel Tomori illi kell nisperaw illi ma jerġax jirrepeti ruħu għax din id-darba ġiet tajba darba oħra jaf ma tiġix. Umbagħad tlieta ġifieri hemmhekk konna tnejn b'xejn kellna ċans iktar niftħu l-iskor, però kellna nistennew sa 72 minuta sakemm l-iskor ġie tlieta b'xejn u mbagħad Frosinone naqsu l-iskor ta' 3-1 lejn tmiem il-partita. Għalkemm nemmen li l-gowl seta' ġie evitat però il-ballun rrid li jidħol għalkemm il-gowl tal-Frosinone onestament ma sibtux għax kien hemm ħafna konfużjoni fil-kaxxa bejn Frosinone u Milan. Bej id-difensuri u kien hemm ħafna kuntatti bej Frosinone u Milan ġifieri u naħseb Mike Manjon marax il-ballun għaddej u onestament ma six, però l-importanti fl-aħħar mill-aħħar li 3 punti ġew u spiċċ u għadna wkoll fiċ-ċans għal-ġlieta tal-iskudetto. Għalkemm Inter għaddejjem il-pożittività għalkemm naħseb illi l-bieraħ kellhom ir-referi naqa' favorihom, però ma tistax neħħilhom il-mertu tal-prestazzjoni tajba li taw. Ħaġa oħra pożittiva li qed ninnota f'dan l-istaġun illi Stefano Pioletti jagħti opportunità plejers żgħar apparti illi ta' il-Kamarda kemm mal-Borussia u anke mal-Atalanta ta' ċans il-Ġaka Traore plejer prominenti ħafna mill-Primavera. U dan hu sinjal tajjeb illi qegħdin niftħu il-bibien għall-istilel li qegħdin jitilgħu il-qudiem fil-kampjonat Taljan bħalma tela Calabria min-naħa ta' Milan li dejjem għadu Leali, Donnarumma li sfortunatament l-istorja ma spiċċax tajjeb mal-Milan u wkoll jekk min jista' jeżbal Di Marco wkoll kien tela mill-Primavera tal-Inter jekk min jista' jeżbal. Jiġifieri hemm u bħalma tela wkoll hemm ħafna plejers ukoll tal-Juventus, il-Juventus nisqal għalkemm rivali qegħdin jagħmlu biċċa xogħol tajba immens illi qegħdin jagħtu appuntu tagħhom liż-żgħażagħ. Jidher li għandna xi kummenti u għalkemm issa jmissna mal-Atalanta ovvjament ridu ntejbu l-prestazzjoni tagħna x'jekk inti tikkumpara l-Frosinone u l-Atalanta huma ħafna aħjar mill-Frosinone, però nimxu pass pass u nisperaw li jkollna iktar lobbijiet pożittivi. Jidher li għandna xi kummenti, x'nhuma l-kummenti tiegħek fir-rigward tal-kwistjoni ta' Paolo Maldini u iva ir-raġuni illi waqaft nikkummenta fuq il-logħba ftit aktar kmieni mis-sod jew għaġġilt naqra biex nagħmel enfasi fuq tnejn, waħda minnhom hija jew ħanibda biha. Mela, bażikament il-weekend li għadda l-ikona tal-Milan, il-leġenda tal-Milan, Paolo Maldini kien qal f'ċertu kummenti illi ma kienx qiegħed jittrattazzjaw mit-tmexxija qed trattazzjaw to cut a long story short għaliex għal ħafna kummenti attakka l-Furlan, il-Kardinale, l-Skarroni. Mela, ħanibda mhux biċċa. L-ewwel nett Paolo Maldini kien għadu jibqa' f'qalb kull Milanist mhux meta kien dirigent imma anka illum il-ġurnata bħala plejer għadu jibqa' nfakkar speċjalment rebaħ ħafna titoli u dejjem ta' saħtu. Jiġifieri hemmhekk dejjem ħajibqa' qalb kull dil-arma u f'qalbna wkoll. Mela, bħala dirigent ma tistax tgħid li kien ħażin għax naħseb iktar għamel milli tajjeb milli ħażin, però Paolo Maldini naħseb apparti li għandu ftehim minn Milano jgħidu li kien rasu jibsa, xort kien rasu jibsa, però rebaħ li ġifieri li għalija l-iskudetto tal-2022. Anzi, ħanibda mill-2019. Mela, fl-2019 dħalna Europa League
fl-2020 sibna League. Fil-sena 2021 ġejna t-tieni fis-sena 2020 ħadna li kustu ħarosna nasma kont Champions League. Dan kollu huwa mertu tiegħu. Ma jiġifieri ma tinneħħilu l-ebda mertu ta' xogħol u kemm organizza it-tim biex wasalna biex nerġgħu nkunu kompetituri fl-Italja. Għalkemm nemmen li baqa' xogħol xisir biex nerġgħu nkunu kommentaturi fuq skużawni, kompetituri fuq livell Ewropew. Però Maldini għamel ħafna żbalji għaliex mela Çalhanoğlu, Donnarumma, Kessi u Romagnoli. U ma qalulu, u saqsjom isma intom beħsibkom iġġeddu iva jew le. U ma qalu issa naraw wasalet minn qotel u l-erba' li huma b'xejn. Ġifieri bażikament minn hawn Paolo Maldini s'issa ta' jġib minn tal-inqas 100 miljun. Jiena nemmen fil-futbol illi għalkemm inti tipprovdi mis-saħħa it-tim, jiena nemmen illi jekk plejer sentej qabel jalaqlu l-kuntratt ma jġeddiġ, nemmen illi huwa inti għandek tbiegħu. Inti għandek tbiegħu sentej qabel jispiċċalu l-kuntratt da. Bħalma ġara l-Inter ma' Skriniar. Jekk jibqa' ma jġeddid sa sentejn, nemmen illi għandu jinbih. Ħansemmi plejer minn Theo Hernandez. Jisk għandu kuntratt sal-2026. Jekk sa s-sajf li ġej jibqa' ma jġeddidx u tiġi offerta ta' 80 miljun jew 100 miljun kif diġà kien hemm ġiet irrifjutata, nemmen il-liva d-diriġenza għandha taċċetta dan il-fatt. Paolo Maldini fil-każ ta' Romagnoli, Çalhanoğlu, Donnarumma u Kessi ma minx hekk. Kien hemm min offra l-Arsenal kienu offrew 20 miljun għal Çalhanoğlu dak iż-żmien. L-Atletico Madrid 40 miljun għal Romagnoli. U maċċettot għax baqa' bit-tama li ħajġeddu. Ħaġa oħra li nixtieq niċċara naħseb ir-raġuni li tkeċċa bażikament kienet il-merkato tas-sajf li għadda. Għalkemm ġab il-ċaw li kien li qiegħed top player għal volja issa mweġġa. Nemmen illi 35 miljun għal Decateler kien too much. Naħseb dak iżball li għamel Maldini. Mhux għax falla Decateler, għax ovvjament inti ma tistax jiġi kollox tajjeb. Għax jekk tiffirma 11 il-plejer, wieħed jew tnejn ħajfarlulek bil-fors. Però meta Moncho taqalu firma Enzo Fernandez, baqa' biex iġib il-Decateler. Kien hemm ukoll Kouamé li lab mal-PSG llum ukoll f'nazzjonal ta' Franza, irid il-Orrigi. Jiena naħseb kien qed jagħmelna affarijiet ta' rasu. U fuqna toħra kien hemm xnijat li daħlu x'investituri Arab biex jixtru l-Milan u jidher li kien hemm kuntatt bejn Cardinale u Furlani u diġà intqajjem ċertu entużjażmu mill-Milanisti. Ma rridux naġlu jaf tkun spekulazzjoni, jaf tkun vera li żgur nemmen li kien hemm kuntatt għaliex fetħet Casa Milan ġdida f'Dubaj u nemmen illi jista' jkun li hemm xi kuntatt ta' xufkum ħadd jaf l-Amerikani qegħdin mal-business għalkemm nistgħu ngħidu li ġabu l-finanzi ta' Milan b'6 miljun profit, ġifieri dik hija ħaġa tajba u l-Milan huwa l-unika klabb fl-Italja bla dejn dik ukoll dejn. Ħadd ieħor għandu 300 miljun dejn imma sfortunatament li għandhom owner Ċiniż imma sfortunatament s'issa l-FFP ma ħadet l-ebda azzjoni. Jidher li għandna xi kummenti ħannara naqra mela. Paolo Borg, Joseph Magri, professjonali ħafna, alla volja żomm mal-Milan. Keep it up. Grazzi Paolo Borg għal minn ma jafxu ħabib tiegħu Juventin, però nista' ngħid li meta kien diskussjoni fuq il-futbol dejjem kienet diskussjoni kordinali u persuna li tassew inħobb nitkellem jew. Grazzi ħafna Paul u niltaqgħu. Jidher li għandi iktar kummenti, però kien hemm xi kummenti wkoll li qegħdin jirreferu għal ħabib tiegħu Julian Grishti li kellu l-intervista qabli. Alfredo Turco, Giuseppe Milanista Oreninater, Palla Italiano. Grazie Alfredo. Speriamo ci vediamo dopo, non posso parlare in italiano nel questo programma. X'taħseb mill-istaġun tan-Naxxar Lions? Ovvjament mhux moment nikkommenta fuq il-futbol Malta kemm insegwi, però mill-prestazzjonijiet li kellhom konta bil-Kirkara qegħdin jagħtu sorpriż il kulħadd u Chris Vella qawsi bil-Milan nista' nsellimlek Chris. Jiena dak kollox minn naħa tiegħi, grazzi l-editur u
U nistedinkom biex tibtu wara se jkun hawn il-ħabib tagħna is-sur Karl Pannis li wkoll għandu daħqa fuq wiċċu wara rebħa ta' 2-1 kontra Roma. Grazzi tal-li kontu magħna il-lejl it-tajjeb u niltaqgħu il-ġimgħa dieħla. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u aġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Is-sara tat-tajba llum bit-bissima u xtaqt taqsam episodju ħelu il-bieraħ milli għaddejna minnu. Mela hawnhekk il-YouTubers, id-direttur u l-ħabib tagħna Mark tal-Juventus morna naraw il-Benjamini tagħna tal-abjad u l-iswed. U qegħdin il-ground u f'daqqa waħda wara d-disfatta ta' Hibernians kien hemm is-Sur Antonell sallu l-ħin rrit jitlaq għax rrit jagħmel it-tiġiġa u jienu Mark għajna naraw il-ħibs sal-aħħar. Insomma, u Mark ta' ġentlom li kien, peress li kelli t-tifel tiegħi Ballboy, il-kbir Luigi, konna qed naraw logħba ta' sliema, għalissa waslek jien għax ta' min jinnota l-bieraħ biex issib parking ta' qali, jisek qed tgħid issir miljonarju. U parkjajt fil-fatt fej tal-motocross, għalissa waslek jien. U kif eżatt ħanna fil-karozza tal-ħabib tiegħi Mark, il-bidu tal-logħba ġifieri. Eżatt, tant kien kordjali u korteża u minn hawn nixtieq nirringrazzjahu nsellimlu perswas li issa qed jarana. Kif eżatt fetaħ ir-radio għamiluli fuq it-Taljan biex jakkomodani, ġifieri xumpum skurjaw is-Sassuolo. Qed ngħidilkom Sid Viola lejlin. Kont għandni kif ħadd battikata bil-ħibs, qed battikata oħra l-lejla ġejja. Imma la, qed ngħidilkom nixtieq li kieku jikkummenta u perswas li ħaddi kumment u nerġa' nirringrazzjah tal-ġest ġentili li għamel tal-li mhux tal-istennini u twassalni tal-li qatt isema lil Roma ma jitħanini. Kif eżatt fetaħ radio pum il-Sassuolo passa vantaġġo. Kun ngħidilkom geddumi imnalla daqsxejn twilu nżomm is-sit lura għax bil-geddum li għamilt kont inkissillu dashboard. Imma tarawni huwa pożittiv illum pożittiv ħafna, prestazzjoni tajba ħafna. Sassuolo dejjem Sassuolo fil-fatt meta bdejna ċċejtaw jien d-direttur din il-ġimgħa x'aħna jkollna diversi meetings qabel nitkellmu qabel bejnietna kif nistgħu nagħmlu programm aħjar. Qedlu nara jibsa. Biex taxxaq l-Anġli, is-Sur Mourinho is-soltu beda jinstiga l-Berardi u ġejja tagħna. Jienu x'inhu Berardi jiena attakkant li joġobni u kien ġi xi darba ma' Roma ma kienx idejjaqni. Mela, bdejna. U kif dejjem ngħidilkom il-gowl ġi fuq episodju sewwa fejn naraw żbandament totali mid-difiża.
il-ballun baqa' għaddej u sapruħu fix-xibka. Sakemm wasalt id-dar u qbadt il-logħba bil-ketchup, stennejt il-gowl u bdejt nara kif l-andament tal-logħba. Għalkemm konna wieħed xejn minn taħt u anke kull logħba spiċċat wieħed xejn, tinkun ċar fuq dal-punt u tlifna, xorta kont ħaniġi kummentu jkolli animu mhux daqshekk pesmu bħalma ġieri kellna f'ċerti perfil. Għax kien hemm reazzjoni. Jiena l-fatt li t-tim tiegħi jitlef ma jdejqnix. Imma hemm mod u mod kif titlef. Jiena ngħid il-futbol anke t-tifel tiegħek kien ħobb nispjegalu u ngħidlu inti fil-futbol ma titlifx. Iħares lejja, jgħidli għala. Minħabba l-fatt li l-futbol peress huwa proċess li dejjem għaddej, speċjalment ta' tim, meta inti tittaqqat isek orkestra, meta ir-riżultat ma jiġix favorevoli u aħna ngħidu tlef, inti wkoll tkun ħadd l-esperjenzi. Jiġifieri, għalhekk huwa sabiħ kampjonat li jintrebaħ għax hemm it-tul ta' żmien. Hemm affarijiet differenti u għalhekk huwa xi ħaġa li meta xi ħadd jirbaħ kampjonat jiċċelebra bi kbir. Għax isek inti għandek orkestra u qed tipprova ssib il-fine tuning. Pereżempju bħalissa mhux għax id-direttur tagħna jżomm mal-Inter, għalija jekk tim bħalissa dej fine tuning eċċezzjonali u ma naqbilx ma seħbi tal-Milan li l-bieraħ ir-referi favorijhom mill-Inter għax xorta kienu jarbu li terbaħ ġo ground ostiku bir-return to Osimhen ta' titlieta l-Inter ta' titlieta lil Napoli għadhom ġejjin Champions all right. Naqsu forsi mis-saħħa tagħhom ma xorta jibqgħu tim validissimo Napoli. U ġifieri jekk hawn bħalissa orkestra l-Italja qed taħdem sew, naħseb hija dik fuq l-isponda ta' Milan l-isponda nerazzurra. Ġifieri ejjew nagħtu l-merti għalkemm aħna rivali sportivi. Jiena meta tara xi ħaġa u għaddejja tajbeħ, ma tix tiddejja tgħidha jien min ix-xifen jew binuri xi simpatija mat-tim tal-Inter ma bħalissa li tim tu biġġu għall-Italja. L-orkestra tagħhom qed taħdem to perfection. Mela, ngħaddu għall-punt fuq il-logħba tar-Roma. Mela, l-ewwel ħaf kif għedna spiċċaw heb xejn, gowl li seta' ġi evitat, is-soltu żbandamenti tad-difiża, is-soltu kalu di konċentrazzjoni li kien ħessu naqares. Biss kull logħba jkollha turning point tagħha. Ta' min jinnota wkoll imma li r-Roma kienu reattivi. U għalhekk qed ilkom ftit iktar qabel dan l-intervent li jiena ma kontx nkun daqshekk irrabjat għax ir-reazzjoni kien hemm. L-ar meta qisek taqla u ma tagħtix daqqa lura. Mela, it-turning point tal-logħba mbagħad kien it-tkeċċija. Jiena għalija bikull rispett juri maturità u responsabilità tal-plejer li jintwera l-karta ħamra għax inti qiegħed web xejn, qiegħed home, qed tilab inti x'inti għalkemm ir-Roma mhux għaddejjin dik il-brillantezza xorta jibqgħu ir-Roma. Għandek in-nies deadly bħal huma Dybala u Lukaku. Bel inti importanti li f'moħħok iżżomm, speċjalment jekk qiegħed waqt il-logħba, iżżomm in-nervi teżi. Jiena hekk kienet karta ħamra meritata, biss kienet karta ħamra li se tiġġiet evitata faċilment. U kieku ma kienx dik il-karta ħamra, forsi llum mhux qed nikkummenta fuq rebħa tar-Roma. Għalkemm kien hemm reazzjoni, ifhimni, li inti qed tilab ma' tim ċertu stilel ma' tim players ta' fama mondjali u ma' players rebbieħa, inti li tagħtihom faċilità li dawn ikunu 11 kontra 10 jisek batt il-ħabel tal-folka u dendildu ma' rasek. Il-fatt il-droġi ġi minn penalti li waqqaf li qalbi miegħu meta taħ Dybala, kien penalti tista' tgħid perfett għax il-gowler konsili wera l-bieraħ snin umana, s-soltu storja, imma m'hemmx tagħmel hekk jagħmel gowl inti tittelbu. Issa dan xi jkun vena super bħalma kien konsilji tal-bieraħ, dik hija xi ħaġa oħra. Ġifieri gowler li nammeraħ ħafna, gowler tajjeb ħafna u l-bieraħ kien hemm pajju di okkażjoni kif jgħidu t-Taljani fejn kien il-protagonist u ċaħħat lil Roma jew li jmorru fil-vantaġġ jew li jġibu dro qabel. U anke fuq l-istess azzjoni tal-penalti. Mirra l-azzjoni tal-penalti seta' jinnota li konsilji kważi ġabu tal-penalti waqfet l-qalbi. Biss, x'ġara?
ġara li mbagħad ir-Roma għamlu kuraġġ ta' min ifaħħar ukoll il-bieraħ u għalhekk jien f'ċerti mumenti kont irrabjat għal Mourinho ta' min ifaħħar il-fatt li saru sostituzzjonijiet li ħallew mhux il-frott imma ħallew għalqa frott. Per eżempju rajna l-lażmun ta' dik l-extra push fuq quddiem u bla dubju ta' xejn Christensen li kien il-katalist li ġab il-penalti u apparti minn hekk kien il-persuna għalkemm mod iffortunat imma l-fortuna kif jgħidu ajjuta l-ajutaċe kien dak il-plejer li meta xxutja il-ballu spiċċa fix-xibka avversarja. Mela, bħala difiża tar-Roma erġajna hemm il-problemi, sfortunatament m'għandniex dak is-sostitut denju ta' Smalling għalkemm Mancini u il-Llorente qed jaqdu l-mirhom tajjeb ħafna, imma tlifna l-punch għax ta' minn ninnota wkoll is-sena l-oħra saru diversi azzjonijiet u gows bil-palle li jkunu bħal corners jew fouls ikunu set pieces, tlifna dak il-punch li kien jgħin ħafna wkoll biex inġibu r-rebħ lejn Ruma. Mela, u onnendol overall il-prestazzjoni kienet tajba ħafna, rajna tim bigrinta, rajna tim li reaġixxi u fuq kollox rajna daqsxejn lob sabiħ. Fuq kollox dak li tistenna meta ġib players bħal Lukaku u Dybala, mhux bla relazzjoni jew tim maqtuħ, daħal tajjeb ukoll Pellegrini, il-kapten ta' Roma, ġifieri kellhom pattajjeb fuq il-logħba wkoll, u allura bekk kellhom qed tarawni bi ftit iktar bissima milli kont il-ġimgħa li għaddiet wara id-disfatta tal-Europa League. Biċċejt qegħdin nitabu post. Jixraqilna, jien ngħidlek naħseb ku qegħdin it-tielet jew it-tieni jkun ferm aħjar u iktar jixraqilna dak il-post. Minħabba l-fatt li kieku jħassa id-determinazzjoni murija fil-logħba kontra s-Sassuolo intwerit f'logħbiet oħra fejn stajna ġibni iktar punti, naħseb kullum qed nitkellmu fuq Roma li tista' wkoll tiġġieled tal-kampjonat. Bħalissa kellek il-kampjonat jispiċċissa u għalkemm il-Juventus qegħdin viċin tal-Inter, nemmen li kellhom jibqgħu b'dan ir-ritmu l-Inter it-tazza u l-istilla l-oħra terġa' tiġi kuċita fuq il-flokka x'bħalissa qed juru l-aqwa logħb, qegħdin on form, hemm sintonija bejn it-tim. Għax it-tim di jridu niftakru, orajt ir-Roma. Għandna Dybala Lukaku, indiskutibbli. Akkaparti l-fatt li Dybala huwa injury prone, inti tara meta għandek tim tal-futbol, is-singoli tajbin minti tim. U di li għandhom pereżempju l-Inter bħalissa qed jiffunzjonaw kollha bħala tim. Ma tgħidx għandek logħba tiesa, joħroġ dok dak il-fuori klasse, jagħmellek il-gowl u jisraqlek il-logħba li t-tim ma jkunx ġab. Mela, u dik hija l-logħba tal-futbol, it-tim. Pereżempju, tara anke l-Brighton l-Ingilterra, xemm, anzi dawk ukoll qed jitilfu l-players. Imma għax hemm bażi soda u hemm tim u hemm workplay, it-tim xorta jmur tajjeb. Finalment ukoll il-birħa rajt daqsxejn akkaniment fil-players tar-Roma, rajt dik il-pasta qisha li tinkollhom u tiplażmhom u tieħu pjaċir. Anke tara r-reazzjoni tagħhom, tara l-feelings tagħhom. Insomma, logħba li reġgħet tefat li ftit moral u kulur fuq wiċċi. Sfortunatament fil-logħba ta' qabel meta kont taqali jienu l-kollegi tiegħi tlifnieh għax it-tim tagħna sar enigma, imma dik storja oħra u ma nafux, imma ir-Roma ħaferħa pjaċir, nispera li jekk inqabad l-ritmu jitkompla għax dik li ninħaraq jiena, għax fil-li tkun dal-estelli għall-estalli jgħidu l-ek Italjani, fil-li tkun hemm fuq, fil-li tinżel hemm isfel. Nispera u nittama jiġifieri li dar-ritmu li ġej issa nerġgħu nruħ fil-lob li ġej bħala lob aħna prattikament issa ħanerġgħu nilabu il-weekend li ġej
għandna logħba importanti ferm u nispera li nerġa' nara ir-Roma li rajt fis-sens li kien hemm finalment daqsxejn koerenza. Ma kienx hemm episodi, imma kien hemm kontinwazzjoni. U dik hija xi ħaġa tajba ħafna, speċjalment meta inti it-tim tiegħek irid tiċċallenġja. F'każ li inti t-tim tiegħek ma jkunx qiegħed biex jiċċallenġja, inti dawn l-affarijiet ma tkunx tista' tagħmel kontroll fuqhom. Tagħmel nisemmi wkoll il-logħba tal-ħadd li ġej mix-xejka. Fit-8:30 ta' flaxija ġewwa l-Olimpico ta' Ruma ġejn il-Fiorentina. Dil-logħba li ġej jixraq lir-Roma u hemm bżonn li jerbħu minħabba l-fatt li dawn huma konkorrenti diretti magħna għar-raba' post. Minn hawn ħanħallikom nixtieq nirringrazzjakom tal-paċenzja li ħadtu bija. Jekk xi ħadd kien kisillu l-iskrin wara l-Irani, pekkato, issa ġie l-miliet u kien hawn il-Black Friday, naħseb għadhom għaddejn l-offerti. U minn hawn nixtieq nagħlaq billi nirringrazzja pas-soltu l-sponsors tagħna. Mela, El-Catalan għal-ikla tajba u fjekk għallejt fit-13 ta' Diċembru għammorru hemm aħna niffangaw. Game Breaker għal dawk kollha gamers li jħobbu l-lob tal-PlayStation, Nintendo Switch, etc. Spaces u The Barber Room. Ma dak ma tantx inħabbi għax fil-faddi għan bil-leħjajna. Apparti minn hekk ukoll nixtieq nfakkarkom fil-YouTube channel tagħna li dan il-programm tistgħu tarawh repetition hemmhekk u nixtieq nagħmel magħkom appuntament tal-lob fejn il-programm li jmiss ħajkun fejn ħanaraw lil-ħabib tagħna Kersh Kembrin l-erba' li ġej fit-8 PM fejn ħajtina reazzjoni tal-logħba Luton kontra Arsenal u fil-waqt li nsellimilkom u nawguralkom il-lejl tajjeb nixtieq il kulħadd is-saħħa.